Mela, nitlobkom tersqu ftit lura għax issa se nistiednu magħna il-kantanti. Nilqgħu magħna lil Nedved, Tristan, Kylie, Amber, Kaylee, Hayley u Francesca. Ċabċiba għal daw il-kantanti tant, tant u tant bravissimi. Insomma, nistgħu ngħidu issa li aħna xogħolna lest sewwa, ħadna ħafna gost dan il-vjaġġ flimkien magħkom u issa wasaltu għall-iktar moment għalija li huwa importanti. Il-moment li nsiru nafu minn minnkom se jirbaħ post fil-finali, fis-semifinali ta' Mużika Mużika f'Marzu illi ġej. Però nixtieq ngħidlkom illi dan l-envelope mhux se jinfetaħ hawnhekk fl-istudio, għax infatti dan l-envelope se jinfetaħ fejn beda kollox. Ħammorru lura f'dik il-klassi illi għalikom saret isa home sewwa, dik il-klassi fejn beda kollox. Allura bekk ibqgħu magħna minn naħat jgħinilkom ċaw ċaw, grazzi, proset tal-li segwejtuna, grazzi lil kulħadd u proset lilkom. Issa jiena nkun insegwi magħkom biex naraw min se jirbaħ. Lura minn fejn bdejna, ġejna lura fl-istudios fejn ħadtu t-taħriġ. Meħtieġ li kellkom bżonn biex wasaltu għall-finali tal-lejla. Minn hawn niftit ieħor ħankunu nafu r-rebbieħ jew r-rebbieħa, imma tajjeb ngħidilkom għandkom sorpriża żgħira wkoll, mhux żgħira insomma kbira. Għaliex is-sitta l-oħra ħadkunu mistiedna fis-serata tal-ġimgħa ta' Mużika Mużika fejn flimkien bħala grupp ħadkunu qegħdin tinterpretaw kanzunetta klassika bil-Malti. Tajjeb, eċitati għal-riżultat, għaxin eċitat immens ta'. Nitar, nitalbu kittini l-envelope. Għawek kaw isem ta' xaħat minnkom illi f'Marzu illi ġej ħanrawkom fis-semi finali. Underroll. Ir-rebbieħ jew ir-rebbieħa huwa jew hija Hayley Azzopardi. Proset Hayley. Ejja dejja Hayley. Kifet tħossok? Onestament bħalissa. Ma nafx ħana qabbad ngħid, għajmin għax vera kien vjaġġ twil u ġust grati ta' kollu li tgħallimt. Thank you tal-production li tagħna dil-opportunità li ovvjament kienet vera opportunità tajba. Thank you lilek, il-Pamela, il-Joshua, il-tutors kollha. Ovvjament il-Festival Żmulta u Mużika Mużika din l-opportunità. Li ringrazzjaw ħafna lin-notar tal-li kont magħna u Hayley issa jekk alla jrid narawk f'Marzu illi ġej fis-serata fis-semifinali tal-Mużika Mużika Festival tal-Kanzunetta Maltija. Awguri. Thank you.